Ġiet imnedija skema ta' assistenza biex tgħin lill-Kunsilli Lokali Għawdxin biex jidentifikaw sit fil-lokalità rispettiva tagħhom sabiex jiżviluppaw gym fil-beraħ. Dan kollu qed isir bħala parti mill-Ġimgħa Ewropea għall-attività fiżika. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-gym fi Spazji Miftuħ fil-Pjazza tal-Mitħna ta' Kola fix-Xagħra, il-Ministru Clint Camilleri stqarr li permezz ta' din l-iskema l-Ministeru għall-Għawdex ser ikun qed jagħti għajnuna lil kull kunsill lokali sa massimu ta' 5,000 euro jew 85% tal-ispiża sabiex il-kunsilli lokali għawdxin jinvestu f'gyms fi spazji miftuħa skont l-istandards lokali u Ewropej. Huwa kompla jgħid li fil-waqt li l-Ministeru huwa konxu li bosta gyms reġgħu fetħu l-bibien tagħhom għall-pubbliku, għad hemm nies li anke minħabba l-kuntest tal-pandemija għadhom jiffrekwentaw parks pubbliċi b'tamir mhux daqstant adegwat għat-taħriġ fiżiku. Il-Ministru Għawdex ħeġġeġ il-kunsilli lokali kollha li qatt m'għandhomx dawn it-tip ta' gyms sabiex jieħdu l-opportunità u japplikaw għal din l-iskema. Seru Għawdex qed inedi skema li minna jistgħu jibbenefikaw il-kunsilli lokali ta' Għawdex kollu fejn propju permezz tal-iskema ser ikun jistgħu jidentifikaw postijiet ġewwa l-lokalità tagħhom u jiffinanzjaw proġett ta' outdoor gym fl-istess lokalità.